Id-deputat Laburista Alex Muscat stqarr li matul il-kampanja l-elezzjoni tal-mexxej tal-Partit Nazzjonalista, il-membri tal-partit dawru l-kanuni fuqhom infushom u spiċċaw vittma tal-istess tattiċi li użaw waqt il-kampanja elettorali tal-elezzjoni ġenerali. F'attività politika f'Ħażebbuġ is-Sur Muscat qal li l-elezzjoni għal kap li kellha tkun tellieqa bejn il-ħbieb spiċċat taqbida bejn l-edewwa. Qal li din tikkuntrasta bil-bosta mal-elezzjoni li l-Partit Laburista kellu biex jaħtar deputat mexxej u deputat Prim Ministru. Muscat saħaq li anke t-tesserati stess għataw qalbhom mill-partit tagħhom kif 8,000 persuna li kienu eliġibbli biex jivvotaw lanqas biss ġabru l-vot. Dan ifisser li terz tat-tesserati tal-Partit Nazzjonalista lanqas interessom mill-futur tal-partit. Qal li dan jikkontrasta bil-bosta mal-Gvern Laburista li hu mmexxi minn Prim Ministru li hu fukat fuq il-bżonnijiet tal-pajjiż. Is-Sur Muscat qal li fl-ewwel mitjum ta' dan il-Gvern diġà ttieħdu bosta deċiżjonijiet importanti f'setturi differenti. Sostna li l-pajjiż se jkompli jinbidel kif inbidel minn Gvern Laburista fl-aħħar 4 snin u nofs. Qal li l-Partit Nazzjonalista qatt ma seta' jirranġa s-sitwazzjoni għax sostna li min joħloq il-problema ma jistax isolviha hu stess.